Fil-qasam tas-saħħa tkompli tingħata priorità li tnaqqis tal-listi ta' stennija. Il-listi ta' stennija għall-operazzjonijiet naqsu b'mod drastiku minn snin illum id-dewmien għall-operazzjoni tal-katarretti u eżami tal-MRI fost oħrajn naqset għal ftit xhur jekk mhux ġimgħat. Għas-sena d-dieħla l-Gvern qed jimpenja ruħu li jnaqqas l-istennija għal hip u knee replacements. Tħabbar ukoll li fl-2016 il-Gvern se jvara proġett pilota sabiex il-mediċini jitwasslu fid-djar tal-anzjani hekk kif imwiegħed fil-manifest elettorali. Dan wara li fl-ewwel sentejn il-mediċini out of stock naqsu minn 130 għal madwar 5 biss. Proġett ieħor imħabbar fil-budget kien dak tal-Pediatric Emergency li se joffri ambjent kif mistħoq li tfal f'każ ta' emerġenza. Dan isegwi żieda fin-numru ta' tobba u nurses fl-emerġenza u tnaqqis ta' 9 sigħat fil-ħin ta' stennija fil-maġġoranza tal-każi. Ma jonqos aktar investiment fl-Isptar Monte Carmeli li fix-xhur li ġejjin se jkun qed igawdi minn aktar proġetti ta' rinnovar. Dan fil-waqt li se jitjiebu s-servizzi tas-saħħa mentali permezz ta' twaqqif ta' bord ta' diretturi dedikat esklusivament għalhekk. Inizjattivi ġodda mħabbra fil-budget jinkludu Mobile Sexual Health Unit, politika għad-diabete u pjan nazzjonali għal-kanċer fil-waqt li se jkomplu taħdidiet dwar il-liġi tal-IVF. Il-qasam tal-enerġija inbidel minn mażra għal mutur tal-ekonomija Maltija. L-akbar investiment dirett barrani f'pajjiżna s-sena d-dieħla se jkun qed jissarraf f'power station ġdida bl-ogħla livell ta' effiċjenza. Fil-budget tħabbar ukoll li l-prezz tal-gass se jinżamm stabbli sal-aħħar ta' April li ġej. Dan huwa proprju l-orħos prezz tal-gass fl-aħħar 4 snin. U wara l-inċentivi mnedija fl-2015 brabta mal-enerġija li tiġġedded, tħabbar li dawn l-inċentivi se jkunu estiżi għal familji mingħajr bejt. Dan permezz ta' solar farm tal-komunità li l-Gvern qed jippjana li jwettaq fi proġett bi sħab mal-privat fejn se jkunu identifikati siti fejn ikunu jistgħu jiġu installati pannelli fotovoltaiċi.